Il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil sostni li mill-gvern il-Partit Nazzjonalista jista' jagħmel ħafna ħjar minn dan il-gvern. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista diġà hu gvern alternattiv. Kien dan messaġġ ewlieni fid-diskors tal-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil meta għamel it-tweġiba tiegħu għall-baġit li restaq il-Gvern Laburista. Aħna nistgħu nagħmlu aktar u jien irrid li bħala gvern alternattiv aħna nurukom illi nistgħu nagħmlu aktar. Il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil qasam id-diskors tiegħu fi kritika lejn miżuri u l-politika tal-Gvern Laburista u fi proposti li l-oppożizzjoni qed tressaq propju mill-oppożizzjoni. Il-kap tal-oppożizzjoni kritika lill gvern Laburista għal fatt li dan kien budget bla viżjoni, bla setturi ġodda ekonomiċi għal pajjiż u bla pjan ta' proġetti ġodda. Il-proġetti kollha li qed joħolqu x-xogħol huma dawk illi ħalla Gvern Nazzjonalista. Kritika oħra tal-kap tal-oppożizzjoni kienet dwar il-prezzijiet għolja tal-petrol u d-diesel, il-kriżi fit-traffiku, iż-żieda fil-faqar, l-għoli tal-ħajja, il-paga medja, il-konsulenzi żejda lil-laburisti magħżula u l-korruzzjoni. Dan flimkien ma' nuqqas ta' trasparenza f'diversi kuntratti ta' miljuni li l-gvern għamel. Quddiem din is-sitwazzjoni, il-kap tal-oppożizzjoni iddikjara li l-prinċipji li fuqhom jinbena gvern ġdid nazzjonalista. Jixraqlek gvern illi mhux moħħu fil-vot tiegħek imma moħħu fik. Jixraqlek gvern illi mhux moħħu kif se jirbaħ elezzjoni imma moħħu x'se jagħmel wara illi jirbaħ l-elezzjoni. Jixraqlek gvern illi mhux jiżra il-konfrontazzjoni imma li jiżra il-kunsens. Jixraqlek gvern illi mhux jaħseb għallum imma li jaħseb għal-għada. U fuq kollox jixraqlek gvern għal kulħadd li jitratta lil kulħadd b'dinjità għax aħna, Sur President, il-kol aħwa Maltin u Għawċin. Dwar il-proposti li qed ħabbar l-oppożizzjoni Simon Busuttil irrefera għad-dokumenta qabel il-budget li għall-ewwel darba ħarġet l-oppożizzjoni u magħhom żied li l-oppożizzjoni se tippreżenta dokument dwar ekonomija għan-nies li jinkludi l-viżjoni ekonomika għall-futur. Min barra dan id-dokument, l-oppożizzjoni se tippreżenta l-proposti dwar it-traffiku u dwar mezzi alternattivi tat trasport. Dikjarazzjoni oħra importanti tal-kap tal-oppożizzjoni kienet li Gvern Nazzjonalista lest jixtri l-enerġija mill-irħas sors u li l-prezzijiet tal-fuel ikunu jirriflettu l-prezz internazzjonali taż-żejt. Pilastru importanti tal-proposti ta' Gvern Nazzjonalista se jkun id-dokument dwar tmexxija aħjar li se jinkludi proposti dwar sistemi ġodda ta' tmexxija tajba bbażati fuq it-trasparenza u korrettezza politika.